Il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian D'Elia m'għandu l-ebda problema lill-Maġistrat li qed imexxi l-inkjesta dwar il-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia jaċċessa l-informazzjoni dwar it-telefonati tiegħu. Iddikjara dan Adrian D'Elia nnifsu fi stqarrija wara li sar magħruf lill-Maġistrat Ent Nivella talab lill-kumpaniji tat-telefonija f'pajjiżna biex ikollhom aċċess għal kollox tal-Prim Ministru Joseph Muscat, tal-kap tal-Oppożizzjoni stess kif ukoll tal-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona. Fit-talba tiegħu il-Maġistrat Vella ddikjara illi din l-informazzjoni tajnu jkompli investiga dan il-każ illi mhux biss ixxokkja lil Malta imma ħalla impatt fuq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna fuq livell internazzjonali. Minkejn it-talba saret ammont ta' ġimgħat ilu din l-informazzjoni għadha m'għaddietx għandu minħabba illi hemm numru ta' problemi relatati mal-informazzjoni dwar it-telefonati tal-Prim Ministru. Dan hekk kif qed isir l-argument illi din l-informazzjoni dwar il-Prim Ministru tpoġġi sfidi ta' sigurtà fosthom kuntatti u konverżazzjonijiet ma' mexxejja internazzjonali. Nazzjonali. F'kuntatt ma' The Malta Today, uffiċjali tal-Gvern urew tħassib dwar it-talba tal-Maġistrat f'sitwazzjoni tqajjem tħassib li dawn m'għandhomx fiduċja fil-Maġistrat li qed imexxi l-inkjesta. Al kontrarju, Adrian D'Elia saħaq li hu mhux biss lest jikkopera bi sħiħ fl-investigazzjoni, iżda anke jekk hemm bżonn xi permessi minn għandu lest jiffirma biex jagħti aċċess sħiħ għall-investigazzjoni. Adrian D'Elia ddikjara wkoll li lest jagħti lill-investigaturi l-permess li jsegu kull telefonata, messaġġ jew kwalunkwe tip ta' komunikazzjoni li hemm bżonn biex il-Maġistrat u t-tim tiegħu jagħmlu xogħolhom kif hemm bżonn.